Merħba, nisperaw li tinsabu komdi u lesti sabiex tqattaw ftit tal-ħin magħna żgħażagħ. U issa fidejkom jekk titqux bina jew magħna. Se nibdew is-serata bil-bulettin tal-aħbarijiet ma' Francesca Seger u ftit wara vera qasir id-Daily Jokes ma' Francesco. Għal-ħabta tad-disa Fader Luku Tajjar se jippreżenta l-programm Nirriflettu u għaddaw kollha li jħobbu l-Arts and Crafts isegwu l-programm Diżinji Doppji ma' Denise Square. Nittamaw li ssibu dan il-programm tinteress is-serata tajba. Inselmilkom, nilqakom għall-aġġornament tal-aħbarijiet. Se nibdew il-bulettin b'diversi videos u challenges li għamlu iż-żgħażagħ. Insegwu flimkien. This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. It's tricky, it's uptight. Here we go. It's tricky to rock around. That's right, on time. It's tricky. It's tricky, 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 tricky. It's tricky to rock around. That's right, on time. It's tricky. Tricky, tricky. I met this little girlie. Her hair was kinda curly. Went to her house and bust. Splash. You wanna be somebody else? Are you sick of feeling so left out? Are you desperate to find something more before your life is over? Are you stuck inside the world you hate? Are you sick of everyone around with their big fake smiles and stupid lies while deep inside you're bleeding? No, you don't know what it's like when nothing feels alright. You don't know what it's like to be like me, to be hurt, to feel lost, to be left out in the dark, to be kicked when you're down, feel like you've been pushed around, to be on the edge of breaking down, and no one's there to save you. No, you don't know what it's like. Welcome to my life. No one ever lies straight to your face. No one ever stabbed you in the back. You might think I'm happy, but I'm not gonna be okay. Everybody always gave you what you wanted. You never had to work, it was always there. You don't know what it's like, what it's Wait a minute.
You dance? You look like a good dancer. I can dance. Dance together. Come on, join us. You stay on my mind, think about you all the time. Got to get to know you well. If you kiss the night. This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. It's tricky. It's the tight. Here we go. It's tricky to rock around. To rock around. That's right, on time. It's tricky. It's tricky. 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 It's tricky to rock around. To rock around. That's right, on time. It's tricky. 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 I met this little girlie. Her hair was kinda curly. Went to her house and bust her. Namra l-entużjażmu ta' dawn iż-żgħażagħ. Proset tassew. Naddu issa l-waqfa qasira ta' reklami. Inkun magħkom ftit ieħor. Tejral minn ma jkollux marki tal-araq, tista' tkun inti issa wkoll b'dan il-prodott ġdid. Security 24/7 brata baxxa, tħossok komdu u kun naf li ħallejt kollox f'idejn tajbin. Għandek xi problemi mal-partner? Mortu terapija u għal xejn. Eżerċizzji speċjali għal koppji biex jikkomunikaw aħjar u jaffaċċjaw il-problema head-on. Appell biex tagħti ftit mill-ħafna li għandek, itma' tifel jew tifla f'pajjiżi inqas ix-xurtjati. Tħobb tikol ħobża klassika Maltija, ejja żur il-furnal li jinstab max-xatta Marsa Skala. Veduta sabiħa garantita. Grazzi tal-li bqajtu segwuna. Ser naqdu kollegament live ma' grupp ta' żgħażagħ li se jagħmlu mistoqsijiet lil parruċjani. Qed tisimgħuni? Dejna. Hello, aħna qegħdin live minn fuq it-suntir ta' Marsa Skala qed niġbdu voxpop lill-udjenza li jiġu jisimgħu l-qoddiesa tad-9:15 tal-ħadd filgħodu. Ħanibdew grupp tal-abbatin il-ġdid għall-adulti. Tidħol? Leta. Jekk nibdew grupp tal-abbatin il-ġdid għall-adulti. Tidħol? Kolli ċans? Ħanibdew grupp tal-abbatin il-ġdid għall-adulti. Tidħol? Le. Għala. Għaxin zazuħ. Għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja. Iva. Għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja. Le. Għala. U xekjella nkolla nużaw il-mobile. Taħseb għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja. Iva. Għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja. U le, ma naħsibx għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja. M'hemm bżonn. Taħseb li għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja biex toqgħod tilab jew tara TikTok? Suppost le, ma jgħid iva. Taħseb li għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja? U le m'hemmx għalfejn. Taħseb li għandu jkun hemm Wi-Fi fil-knisja? Jien naħseb personalment għal ċertu forsi ċertu funzjonijiet qabli jista' jintuża bħala mod ta' kif minn il-lettur u affarijiet jistgħu iżid il-mod ta' kif forsi l-lettur juża servizzi li kieku jridu l-Wi-Fi, però ma naħsibx li għandu jkun available għal min ikun fl-udjenza, jiġri fil-parruċċan, ikun intern il-Wi-Fi sort of. Immaġinak qiegħed fuq l-istage qed jarawk Sara Zerafa u Maxine, x'hekk tkun tagħmel inti? Ma nafx. Nod, biqgħu ngerger waħda kemm ħaddum tal-linja. Għandhom jitħallew il-pet u l-klib fil-knisja. Le, għax tiġi ġonkla mbagħad. Ma Alla jgħidilna nħobbu l-annimali kollha. Għana għax ma tiġix ħalli għadda. Proset. Dik tista' ġġib il-pet miegħek u l-klib u hekk miegħek il-knisja taħseb li għandna nibdew nġibuhom magħna. Iva. Taħseb li għandhom jitħallew il-pets fil-knisja? Le ma naqbilx. Kif kellek tiġi arrestat u jridu jiġbruk Samantha, it-tifel u ż-żewġ fajlit l-oħra l għandek. X'jaħsbu li għamilt? Mingħajr ma tgħidilhom. X'jiġifieri? Għamilt xi ħaġa sewwa u ma ttilhomx u spiċċajt il-ħabs. X'jaħsbu inti li għamilt biex spiċċajt il-ħabs? Naħseb użajt il-Wi-Fi fil-knisja. U kieku kellek tiġi arrestat u jiġu għalik il-mara, it-tifla u t-tifel. X'jaħsbu li għamilt?
Xi paprata. Xi traffic. Kieku l-annimali kienu jitkellmu. Lim taħseb li kien ikun li żjed annimal arroganti. Il-montunu. Li kieku kellek tkun karattru fil-presepju. Xi tkun? Ifimni, frankament, su kull karattru naf fi xaġa, pero San Giuseppe jisu juri mux ġast għax ħaddim, tipo anka jisu dak il-missir illi jgħot sort of jissapportja il-familja u ek jisu. Kieku kellek tkun karattru mill-presepju? Il-ħmar. Kieku kellek tkun karattru fil-presepju? Sewa, jew Baby Jesus, jew il-ħmar, jew il-Madonna. Min tkun? Jew Angelo? Angelo. Kieku kellek tkun karattru mill-presepju, xi tkun? San Giuseppe. Kieku kellek tkun karattru mill-presepju, xi tkun? Il-bombin. Kieku kellek tkun karattru jew annimal mill-presepju. Lim wieħed tkun. Orsi l-baqra. Kieku kellek tkun ħmar, baqra jew naġa fil-presepju biex issaħħan il-bambin. Xi tkun? Naġa. Taqbel il-papa għandu jagħmel TikTok biex jiġbed liż-żgħażagħ. Le, Għala. għax TikTok ikraħ. Taħseb li l-papa għandu juża TikTok biex jolqot iż-żgħażagħ? X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq il-bidla minn Parroċċa Sant'Anna għal Parroċċa San Ġwakin? Fimni, naħseb in-nistgħu tilajn issa għandhom ċerta affinità ma' Sant'Anna. Eżatt. Allura naħseb mhux għax il-San Ġwakin ma jridux, ovvjament. Eżatt. Ma naħseb konna problemi. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq il-bidla mill-Parroċċa Sant'Anna għal Parroċċa San Ġwakin? Ma tax nifolow jawnek jena, għazzabbar ikun. Kienet l-omelija ta' Fader Rodrik. Interessanti, ju. Dejjem tajba. Stennija ta' Ġesu. Kif kienet l-omelija ta' Fader Rodrik? Tajba ħafna. Kif kienet l-omelija ta' Fader Rodrik? Mux u għamil għallu. Proset. Apparti pastis tal-irkotta u pizzelli, x'flavor ġdid trid tagħmel? Xejta, għax fil-verità nibqa' tradizzjonali u xorta illi ma nieħu. Apparti pastis tal-irkotta jew tal-piżelli. U kellek tivventa flavor ġdid x'ikun? Tal-ispinaċi. Apparti il-pastis tal-irkotta u l-piżelli, kieku jkollok iżid flavor li x'flavor ikun? Magħhom mushrooms forsi. Parti pastit tal-irkotta u piżelli, xi flavor ġid tagħmel? Tal-ispinaċi. Apparti pastis tal-irkotta jew piżelli, xi flavor ġdid tagħmel ta' pastis? Laħamu. Kieku kellek ikollok xi superpower, x'kien ikun u għaliex? Li forsi tara l-futur. Biex tarak tkun xaħjaru. Kieku kellek kollok superpower. U xi jkun u għaliex? Kieku kolli superpower li nkun kmieni. U għaliex? Ħalli ma nkunx tard. Kieku kellu jkollok superpower, x'ikun u għaliex? Superpower li jġib ħafna paċi. Naħseb, apparti dan iż-żmien ta' paċi, nixtiequ li s-sena kollha tkunu fil-paċi. Kieku kellek ikollok superpower, xi jkun u għaliex? Fejjaq salt nies kieku. Din il-ġimgħa smajna fl-aħbarijiet li minħabba l-bidla fil-klima qed jiġi suġġeri li l-miliet niċċelebrawh fis-sajf. X'taħseb fuq din? Le l-miliet nippreferiħ tradizzjonali fix-xitwa. Din il-ġimgħa smajna fl-aħbarijiet li minħabba l-bidla fil-klima qed jiġi suġġerit li l-miliet niċċelebraw fis-sajf. X'inhu huma l-kummenti tiegħek? Kieku aħjar naħseb. Għaliex ikunu bil-holidays, nkunu nistgħu niċċelebraw il-miliet bl-attivitajiet li nxtiequ nagħmlu. Din il-ġimgħa smajna fl-aħbarijiet li minħabba l-bidla fil-klima qed jiġi suġġerit li l-miliet niċċelebrawh fis-sajf. X'inhu huma l-kummenti tiegħek? Jista' jkun ukoll nkomplu nżidu aktar mal-affarijiet li għandna ġiġa fis-sajf, jiġifieri s-sajf iġib ħafna affarijiet miegħu, ħafna attività, ħafna aktar dewmien bil-lejl, iġib il-festa, iġib is-summer club, naħseb fi żmienu dejjem ikun nisbaħ jiena. Din il-ġimgħa smajna fl-aħbarijiet li minħabba l-bidla fil-klima qed jiġi suġġerit li l-miliet niċċelebrawh fis-sajf. X'inhu huma l-kummenti tiegħek dwar dan? Le. Għaliex? Żmienu jurik li żmien fix-xitwa aktar żmien il-miliet.
Din il-ġimgħa smajna fl-aħbarijiet li minħabba l-bidla fil-klima qed jiġi suġġerit li l-miliet niċċelebrawh fis-sajf. X'inhu l-kummenti Ma tiegħek? jogħġobniex fix-xitwa. U għaliex? Għax jisbaħu. Din il-ġimgħa smajna fl-aħbarijiet li minħabba il-bidla fil-klima qed tiġi suġġerit li l-miliet niċċelebrawh fis-sajf. X'inhu l-kumment tiegħek? Ma fetwanix. Xi jkollok kieku? Żejda jew id żejda? Id żejda. U għaliex? Ħalli nagħmel iktar affarijiet. Xi kollok kieku sieq jew id żejda? Naħseb id żejda, forsi l-aħħar. Xi jkollok kieku? Sieq żejda jew id żejda? Naħseb għajja waħda żejda niġri. Niġri. Kieku kellek tiltaqa' ma' persuna famuża ħajja jew mejta min tkun u għaliex? Mela, li kieku nixtieq niltaqa' ma' San Pietru. U raġuni? Għax hekk jogħġobna ħafna l-Vanġelu u kien hekk tal-affarijiet tiegħu. Kieku kellek tiltaqa' ma' persuna famuża ħajja jew mejta min tkun u għaliex? Ommi. Ommok? Ommi. Vjeru. Għax jirrabbietni. Kieku kellek tiltaqa' ma' persuna famuża ħajja jew mejta min tkun u għaliex? Ma' persuni famużi, naħseb li kelli xewqa li niltaqa' ma' Mader Teresa. Għaliex għax toġobni ħafna l-karizma tagħha u joġobni l-aktar imma x-xogħol li jagħmlu s-sorijiet u jagħmluh fit-talb għax dak kollu li jagħmlu jkun qed jagħmluh ma' Ġesu. Tixtieq bissima tleq bħal din? Illum faċli. 9 minn kull 10 dentist jirrakkomandaw Colgate. L-għażla professjonali, l-għażla ta' kuljum. Għandek il-wiks fid-dnejk jew għandek xi problema ta' smigħ? Tikkonfondi xejn, tkellem mat-tabib illum. Għal kull tip ta' kostruzzjoni, ċappel il-Youth Marta Skala fuq 7945-4554. Il-fwiħa l-ġdida tentni bandira. Coming soon. Ma rnexxilekx tilħaq biljett tal-kunċert ta' Joseph Kalleja? Tinkwita xejn, ejja warhom xejn. Soprano Maltese. Għandek il-ħafar. Tixtieq traġġa lura żmien. Soluzzjoni waħda. Krim tal-babbux. U ent taf xi tfisser. Ġieli kissirtu bambin ta' Praga, il-favorit tal-kappellan. Jew ġieli bella wilkom li waqajt il-mobile ġdid tas-seminarista. Jew insertajtu serqa tal-laptop tal-viċi. Ejjew insegwu flimkien dawn il-filmati. Ciao, ti giri? Non so la luna per le luce. Fai. Sì, guarda, Ġara? Ħonini! Ġara, għal mobile. Tijak jew tijaw? Tamma, tijaw.
Ta' kif inkisser? Waqqawfra. Issa. Il-mejda fien. Anki xel. Inti taqla l-bakri jew xi ħaġa. Garanzija. Garanzija, Garanzija turisti. Prova farlo, Frank. Etna mux imkien, Issa dak. Waqaf il-video. Waqaf il-video. X'video? Ara, kemm għodu seri! Ma nistax titmuġ tibit la maskri, għana xit namsa! Scusa Luca, che vuoi? Recording. Vera, nkwetajt.
Inti għamilna li kappillan għallek li kellek bżonna ta' tapadellu. Le, ma għandek ġib, ta' mux jakkar. U kappillan għallek li għandu bżonnu issa. Għalek Mela, għallu għan fanamlu. Tix nafru. Xamlu, iċċab il-polizija, Ġaketta blu. Għajja, fiħu tu, xie affarijiet. Jina kontaw għalli saqsini, għalli fejnu fadallu, u jina għaxlu jgħal toilet ġija, għabat il-laptop naħa kollox u ġiet ta' jina ekraj. Marfa ċarġer ta' Enda! Ix sabju ħazina tagħti. Oxxer, defetta fil-dawn. Jina rajtek, ta' kolli. Jina rajtek. Għawġ, fin, ġera, ta' Lejla tijek. dak mux tijek, rajtek ta' għalaw. Kalli leħċer. Ma tix għaluni, jina għaluni. Tak tijek. Fadallu, Ma tuċċerta tifred għaddej manna. Esef twara jtijek. Mux tira. Skur ma t-ċerta president. Ija rajtu diħan għabat l-affarijiet, ċarġer għala kollox fera, rajtu jilu għalli jassef. Għalli t-ċarġer, ċarġer ma rajta. Pero għal bisse għal t-ċarġer. Għalli ċarġer, għalli ċarġer. Beretati dal-jum. Refni, minn ġewa. U kifu nafga ħallu li tlabbi. Ismani, jiena għandi għajnin, ta' ma nafsibx li tista tajdi li jena għamja. Mela jena sibtek li ma t-rimentix minn ma nafx mi fejt lajt. Għandi ċerta percent, ta' fadallu li u kien. Jena sibtek li Xejra la manna kara. Jilon kendet kamera. Tek qalbi! Io! Unħasu le kameras. Jilon kendet kamera. Mela dan ma sirbi li jamna ismu l-mudra.
Issa għamela fit-tartnet. Iktar. Koda ħata. Għanġini naqa dik il-Madonna. Dik ejja. Dik ġara. Ewa, dik. Minn fuq. Minn fuq għaddik. Il-bombing. Lekker ma jisir, għana t-taqqa s-sattija. Ma forsi bizbal ċaqlaq din u waqat. Ma ferma ma s-sekrix, lazzi tkun għafkina fuq. X'nagħmlu tgħid issa? Forsi nisħu naraw xemta fija, forsi. Ha? X'qed nibża ħanitsaħħa. Għajden nibża s-sa. Sa se jgħidu kappellan. Nisħu naraw xaw. Ma nafx, rejdi t-tizet. Għal tkun jgħidu kappellan. Ha? Għal tkun jgħidu kappellan. Le, li naħseb forsi ftit it-tortija, meta mor dawnek forsi se kun iċaqla d-dew għatek. Għedbet forse il-kaxxa x'peress li naqqa ħafifa għabbar. Ġej. Nistudjaw il-graduati. Ma nafx ġara, jena minn flok dik ma mux nas fis-sejta. Madonna kont mort. Deġi tgħidu sa tagħmlu? X'taħseb li għandna nagħmlu? Ma nafx. Biex ngħidlek x'nagħmlu James. Dik ngħidhom tal-ewwa posta. U saqat ma kien xejn. X'taħseb? X'għabad tagħmel jekk mhux jekk jisej. Le, mhux ħaġa tinfaċil, għandin ma nafx jekk nixtrej l-lund. Minu ma Għala, telefon. le. Dik, no, le, għajja. Xejn nisbek iktar għal ġu. Ġibna għala Madonna għandi. Dik. Ejja. Ma nafx. Ma nafx x'inhi. X'waqgħet? Mela fuq. Iva stenna la. Xala. Sejti u Ija. Jattamel fl-sejti kull mamil. Darba mħin. Għuqa. Naħseb istakra uġi. Għamela fuq rejda nkessu dak issa. Għu bambini. Kif waqa? Fuq kien. Imma ċala tigorda bħadġi. Ta' tħaddi. Kif ħaddi għuqa? Sorry, t-sorba. Juwita Sura kappellan, no? Ma nejtux, ha? Ittaw nixru bombili għor. Ma bitta praga, da? U nġibu skuza, u? Ejna, da kienu l-ġurdi. X'ngħidlu? Ħin kalla ngħidlu waqgħatu Mirjana u m'hemmx tagħmlu. Sara, da għafni s-sejtu. Waqgħet kaxxa ma nafx naħseb li hemm fuq.
Kif huwa? Ma għandix idea issa smajtani. Ilu dieħed. Huwa ismu għali. Taħt il-bank, taħt il-mita. Vejja. Imma. Għarti għajin kissirtu. L-ewwel waqgħu. Issa tefa' wara għardawba. Ma konx naf li ta' salħar, ta' saldi. Insomma, le, ma tiżirx folta. Mhux nu fuq il-għardawba għad. U għattaxxa tieħa. Msejtix, Msejt, naħlif lek tħart u ġas narħat għam fuq għardaroba. Xie? Dik naħu għedha. Ma minn xej naħlif lek faqale. Tħart ġo għekki, normali, issa tħart. Ejja, fil-postura jtu. Tifitċa, xeċi basket għal. Namlu inventorju. Għala kif? Sorry. شنو؟ واو عظيم يا سلام هذا مو وقعتوش لا ما يوقعتوش يكون عيدك لو وقعتو وقعوا وعمرها من هناك أصل كيف ومنيش عم ضمن أصل كان دار رجعني منيش عم نسمع فوق دول لما تلفون أنا خنجرلو ديك تلفون صح؟ أنا ينعف أنا نتشالي أنا نتشالي تياك نتشالي شامل شيء من سقط السجة كنت نمو أخا من أنفو جيبها بامبين بامبين أصلا من بامبين لو شطف أي أمين كل ما مثل سقط السجة اوه ابو شحال كثير غنهبطو كاين واش غتشوف اللي كل ما مثل سقط السجين يسمعك يلا طيب ما تفهم أصبس من الصور السجو نخلي في الكومنت ماشي كاميرا وجاو الجاسور المظنة تكذب قدام الجاسور المظنة كي نعمل بامبين السجو لنا بس نغازي وفيرو لا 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 اش ماشي وقعتو اذا الجوال مش ما نسيش نفهم إنكم ما جيت باش نسأل من فوق انت نفسك هذا في البامبين كنت في الطاف ديال قلت فوق راسي بس اسمه انا بو عامل لا هذيك انا عارفين انه في الجوال سنة من بيعي أنا ينعف لا شوفوا هذه نفس الفتاة نجم نتابع انت بس ما جاوش نجم نجيبو كلش هو نجيب كلش نختار بقدر بكره اما في ضربة هيسيبوا شمعته ايش تعمل؟ نيجو ايبون تاكل بونتي يا اخوانا فينا جسبرت وقع ايوا ممكن اوجي هو
Ija, ħalli għax ma t-song bħalma. Is-sentu qas mis-sentu, qed-tilkom kien għadha. Ma dak ma mis-sentu s-sentu x'ġifieri le? Le, imma ma t-song mis-sentu kien għadha. Ma hija vera faċli biex Ma nafx, Isma' ħan kemm waħda. Jien nista' ngħid pereżempju għal-abbord, pereżempju. u le, ma bħajek il-lan. Issa, fajta meċċej. Oh my god, can you film it? Jody, ġiġabna t-tija. Jody, ġiġabna. Daqsek? Għallu? Tiġibu kissir fil-mużali li zjaqqa għal-modu. U meċċu għalli li għadi mux prej. U jien, kif xefet, kif xefet, da jessa jiraja? U jalla jkun il-novella? Tilħisu qatt ma ġara xejn? Le, ħanidlek. Sitab ħanislemmek tara. Sejjer, kien bit kamera. Sejjer. Għamux veriju, Għax il-Madonna. Madonna. Isma, ibqa ħares l-emmek, u provatu mux qata. Ħares l-emmek. انزل خلص لمك ترى Wara dak il-moment umoristiku, se ngħaddu l-moment aktar serju. Se niddiskutu il-pandemija tal-COVID-19. Magħna fl-istudju għandna l-Prof Charmaine Gawci. Prof Gawci, nilqgħu magħna. Grazzi Franċiska tal-istedina tiegħek. Iva, illum se nkun qed nagħti xi statistiċi dwar il-COVID-19 ta' din is-sena. Kif qed taraw fuq il-PowerPoint ta' fuq l-iskrin tagħkom, se nibda billi nagħti rendikont ta' każijiet pożittivi li kien hawn minn Marzu l-hawn. Prof, l-iskrin mewt qed naraw mhux numri. Sakemm nikkellmaw is-sitwazzjoni fl-istudju, se ngħaddu għall-programmi li jmiss. Nittamaw li nkunu magħkom. Xar, il-main! Sinjuri, niskużaw ruħna dawk is-sarat tekniċi fl-istudju tal-aħbarijiet. Skużawna, ma ser ikonna waqfu s-sera ta' hawnhekk. Nisperaw dawk li rajtam lilkom ġissi ma fuquskom. Issa kull ma jonqos li min-naħa taż-żgħażagħ jolgorhom is-sena tajba mingħajr aktar intoppi. Miżuri fejn qegħdin
qegħdin nipproteġu wkoll il-persuni li huma vulnerabbli u din il-miżura minnaħa ta' saħħa pubblika hija importanti ħafna għaliex aħna nafu li persuni li huma vulnerabbli li għandhom jew età kbira ta' il-fuq minn 65 sena jew inkella għandhom ċertu mart kroniku. Kienet public iż-Zoom post?